Simon Busuttil irreaġixxa b'mod kważi isteriku meta membri mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista irreferew għalih bħala Caretaker leader. Żvelat dan il-gazzetta kulħadd li żiedet tajt illi fil-Kunsill Ġenerali li nżamm fil-magħluq nies qrib Simon Busuttil daħlu emenda kurjuża fejn jekk jirtiraw il-kontestanti kollha ħlief wieħed sakemm isir il-votazzjoni fost il-membri, il-kandidat li jifdal ikollu xorta imur għall-votazzjoni u jikseb 66% tal-voti. Min daħħal din l-emenda kellu f'moħħu l-possibilità li l-kandidat li jibqa' ma jġibx dak l-ammont ta' voti u minflok jibqa' Simon Busuttil li minn Caretaker leader jerġa' jidħol mit-tieqa biex isir kap. Minkejja li Adrian Delija qed jilagħba ta' dak li ġej minn barra huwa xorta jibqa' l-kandidat li għandu l-appoġġ tal-establishment minn fost dawk li tefgħu isimhom sa issa. Dan irrita bil-kbir lil Chris Said li qed jitkellem kontra Simon Busuttil u l-mod kif dan remih. Said saħansitra qed jgħid li huwa jaqbel illi qabel persuna tiġi aċċettata bħala kandidat għandha tgħaddi minn quddiem board. Persuna mill-establishment li huwa bil-kbir kontra Adrian Delija huwa David Kaza minħabba kwistjoni li kien hemm bejniethom fil-passat. Daphne Caruana Galizja wkoll qed tattakkah għalkemm hemm min jgħid li dawn l-attakki huma parti minn koreografija miftema biex tbedu minnha stess, waqt li bħalissa ħafna nazzjonalisti qed iwaħħlu fiha għal telfa oħra enormi. Min-naħa l-oħra qed isir l-argument minn imkejjen oħra li Caruana Galizja qed tattakka lil Delija għax Richard Kakija Caruana baqa' qatt ma ħafirlu li kien iddefenda lil Charles Attard magħruf bħala Zambi li kien ammetta li kien involut f'attentat taqtil fuq l-istess Kakija Caruana. Fl-istess ħin l-establishment xorta jipprova jħajjar imqar kandidat wieħed minn ta' ġewwa biex jikkontesta biex ikollhom fuq min iduru jekk Delija ifalli anki jekk m'għandux l-appoġġ ta' kulħadd. L-għażla se taqa' fuq Alex Perixi Karaxxona jew Teris Komodini Kakija li ta' bilħaqqa fġita bil-kbir bil-programm elettorali li kitbet u b'dak li għamlet meta qalet li ridet tibqa' Brussell. Ivan Bartolo huwa meqjus bħala wildcard li jista' biss inaqqar mill-voti ta' Adrian Delija u jgawdi l-appoġġ tal-business partner tiegħu Zaren Vassallo. Issa l-persuna li kulħadd qed jistenna biex jiddeċiedi huwa Claudio Grek, meqjus bħala l-uniku wieħed li jista' jħabbata mal-establishment. Grek igawdi l-appoġġ tal-akbar numru ta' membri parlamentari iżda għandu l-kumitati sezzjonali jaħdmu kontrih fosthom Simon Busuttil. Iżda il-Caretaker leader ħajibqa' jistenna.